واردنا flimkien mulej kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamar jintfulej hemm jittejx fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Irrid nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Oskar, Mary Nawdi, Lawrence, Marija u Miriam Grek. Ħowtej fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna fiduċjużi fl-imħabba li Alla qed jurina li stedinna propju għal din l-ikla li hu qed jagħmel għalija u għalik biex tkun l-ikla tal-għejxien tagħna. Ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija imġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin għamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċajtulhom ħwejjiġhom u ordnaw li sawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefewhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwanet u qaflilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sisin tal-ħabs teżu. Minnu fih il-bibien kollha infetħu beraħ u nħal l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assis tembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh. Astħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bleħenoli u qallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-koll hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma wieġbu, emmen fil-mulej Ġesu u issalva int u bil-familja tiegħek. U ħabbrulu il-kelma tal-mulej u ħabbruha wkoll lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħaslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmmetu u niesu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru talli kien hemmen falla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien
Alleluja, alleluja, alleluja. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex inti smajt kliem fommi, quddiem l-Allat irrid nagħnnilek, biċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek ngħidu flimkien. Irrodlok ħajr għat-tiba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattalli il-qawwa fruħi, ngħidu flimkien. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. La titlaqx emil idejk, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità, jgħid il-mulej, wassalkom għal-verità kollha. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: issa sejjer għand dak li batni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma għax għedtilkom dan, qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemnux fija, il-ġustizzja fil-li jiena sejjer għand il-missier u intom mintomx se tarawni iżjed. Il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Kif edna f'dawn il-ġranet il-mulej dejjem Ġesu, il-ġranet ta' preparazzjoni, propju nhar il-ġimgħa nibdew anke il-novena tal-Ispirtu Santu. Jitkellem dejjem mill-Ispirtu Santu li huwa sejjer jagħtina. Illum huwa jitkellem u jgħidilkom, jaqblilkom li jiena mmur. Għax jekk ma mmurx, ma jiġix għandkom l-Ispirtu li jien se nibatilkom. U dak l-Ispirtu Santu li l-mulej jagħtina, jagħtihulna bl-abbundanza. Għalhekk aħna l-Griżma nirċevuha darba f'ħajjitna. Għaliex mhuwiex Spirtu Santu li jiġi skont kif jien inġib ruħi. Mhuwiex rigal li l-mulej jagħtini jekk jien inix kwiet jew le bħal tifel żgħir, kif ħafna drabi aħna nagħmlu ma' tfal ċkejknin. Imma huwa l-Ispirtu ta' Ġesu huwa n-nifs tiegħu fina. U kif l-isem ta' Ġesu Emanuel tfisser jiena magħkom dejjem, din se nisemmuha anke fil-Vanġelu li naqraw nhar l-Absi. Hekk ukoll l-Ispirtu tal-mulej. L-Ispirtu tal-mulej jingħatalna biex jibqa' magħna, biex jinkoraġġina, biex imexxina. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità. Kemm niġu imqarqejn f'ħajjitna. Kemm niġu imqarqejn minn persuni, minn nies, minn riklami, minn dak li jidher fuq il-mezzi soċjali. Kulħadd jipprova ibieħ il-prodott tiegħu
anke jekk ma jkunx veru. Imma l-mulej Ġesu jatina l-Ispirtu tal-verità. U għal-Ispirtu Santu li jenni nilqa l-kelma tiegħu ngħixha. Għaliex il-kelma ta' Ġesu hija triq, il-verità u l-ħajja. Alla iżjes bħadd ma jidħak. Alla huwa l-istess verità. Ejjew nitolbu hekk il-mulej biex verament idawwalna b'din il-kelma tiegħu. Ħalli l-Ispirtu Santu jimbuttana, imexxina fit-triq tas-sewwa. Jeħuti jinresqu it-talbiet tagħna u nitolbu il-Missier iberikna u iħarisna. Ilqa' Missier Qaddejs din il-karba ta' wliedek. Għati l-qawwa tal-Ispirtu lill-Knisja tiegħek sabiex tkompli twassal kelmtek li hija kelma tal-ħajja lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej biex il-mexxejja tal-pajjiżi jarfu il-missjoni tagħhom dik li jaqdu lill-bniedem u mhux jaħkmu fuq il-bniedem. Nitolbuk mulej biex aħna wkoll nintelqu b'fiduċja fik. Ħajkun l-Ispirtu tiegħek li jmexxina u jagħtina il-paċi tant mixtieqa. Nitolbuk mulej dbirek bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-familji tagħna, il-morda u dawk kollha li jduru bihom. Kiejew nitolbu wkoll dalgħodu għat-tfajjel ċkejken Franċisco li sejjer isir fuqu intervent importanti ħafna fi sptar ġewwa Ruma biex il-mulej jidawwal it-tobba fuq dak kollu li għandu jsir. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Tkun imbierek mulej għaliex int salvajtna. Il-kelma tiegħek hija d-dawl tagħna. Kompli int mexxina bil-qawwa tal-Ispirtu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ranfaruk sitrebir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. L-aktar f'dan iż-żmien li fih Kristu ġie il-ħaruf tal-għid tagħna ġie sagrifikat. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina il-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u jgħidu bla qiegħda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs ta' sawint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkirati. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li jett l-apostli tijek, inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj. La tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħinna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħinna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tijek. Alleluja, alleluja. Jint li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis tijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis, mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tijek. Alleluja, alleluja. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misterju tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u weħejjuna għallena ta' dejjem bi Kristus jedna. Kiejew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet nofruhom għall-morda tagħna, partikolarment anke għal dan it-tfajjel Franċesko
li sejjer jiġi operat dal-għodu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, tal-law tal-bnedmin, nannola l-izbaħanja, bil-fer tal-lub safi. Marija,